Kull binja tal-gvern hija magħmula b'sistemi ta' tisħin fix-xitwa, arja kkundizzjonata għas-sajf u ventilazzjoni. Iżda l-iskejjel tħallew għal rieħhom mingħajr dawn il-faċilitajiet. Dan juri kemm l-edukaturi kif ukoll l-istudenti li jaħdmu kemm f'temperaturi sħan jew fil-kessa tax-xitwa l-huma stmati u wisq anqas rispettati mill-awtoritajiet. Kien dan l-appell imqanqal li għamlet il-Union tal-Għalliema l-MUT lill-Gvern fi stqarrija. Appell li għamletu diversi drabi oħra iżda dejjem waqa' fuq id-dnejn torox. Dan hekk kif il-Gvern naqas ripetutament milli jagħmel dan l-investiment tant meħtieġ f'ħafna mill-iskejjel fejn la tinżamm is-sħana fil-binja fix-xitwa u wisq aktar il-frisk fis-sajf. Dan peress li ħafna mill-binjiet antiki għandhom aperturi tal-injam jew tal-ħadid li ma joffrux insulazzjoni tajba. Qed tinħoloq ukoll diskriminazzjoni bejn l-istudenti u l-għalliema li jkunu fi klassijiet fil-parti l-antika tal-iskola mingħajr l-arja kkundizzjonata u dawk li jkunu f'partijiet ġodda ta' skejjel li jkunu ġew estiżi. L-MUT saħqet li n-nuqqas ta' uniformità f'dan is-sens ġieli fl-istess binja ta' skola saħansittra twassal li xi ġenituri jażlu skola minn oħra. Nuqqas ieħor tal-Gvern f'dan ir-rigward u nuqqas kbir ta' aċċess għall-ilma frisk tax-xorb permezz ta' water fountains u mhux minn tal-vit. Il-Union tal-Għalliema qiegħed jibsa fil-konfront tal-Gvern f'dan ir-rigward għaliex mill-ġid tgħid li qiegħed ikun diskriminatorju meta l-binjiet tal-Gvern kollha għandhom dan l-aċċess. L-isqarrija temmet tgħid li dan nixed kif il-prijoritajiet tal-Gvern mhumiex tajba għaliex l-investiment f'affarijiet bażiċi kemm għall-għalliema u l-istudenti huwa nieqes sew.